Waqt li l-kupru mill-pandemija se jkun kruċjali li l-gvern ikompli jgħin biex l-ekonomija tkompli tikber u tkattar il-ġid meħtieġ. Dan qalluh il-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Carmelo Abela u s-Segretarju Parlamentari Stefan Zrinzo Azzopardi huma u jindirizzaw l-imsieħba Soċjali fl-qgħa tal-Kunsill Malti għall-iżvilupp ekonomiku u soċjali l-MCESD. Din ifukat fuq il-pakket ġdid tal-Fondi Ewropej magħruf bħala l-European Social Fund Plus, illi b'budget ta' 100 biljun euro għall-Ewropa kollha, se jagħti stimolu ekonomiku għal wara l-pandemija lill-istati membri. Il-membri tal-MCESD ingħataw rendi kont ta' x'se jkun fih il-programm nazzjonali marbut mal-Fond Soċjali Ewropew sal-2027 biex huma wkoll ikunu jistgħu jipparteċipaw fil-konsultazzjoni dwar is-suġġett. Kollox se jiffoka fuq illi jkunu offruti iktar opportunitajiet ta' żvilupp lill-ħaddiema u illi dawn jingħataw l-għodda biex huma stess jiġġeneraw lejxin li għandhom bżonn. Is-Segretarju Parlamentari Stefan Zrinzo Azzopardi qal illi din il-laqgħa mal-imsieħba Soċjali kienet opportunità oħra biex tissaħħaħ il-konsultazzjoni dwar fondi Ewropej. Fondi illi jiffokaw l-aktar għall-taħriġ, aktar edukazzjoni kif ukoll li naraw li jkun hemm aktar employability fost iż-żgħażagħ. Dawn huma uħud mill-miri ewlenin ta' dawn il-fondi illi issa se nkomplu bid-diskussjoni u anke naslu għall-konsultazzjoni pubblika biex naraw kif dawn il-fondi ikunu qegħdin jiġu investiti fis-seba' snin li ġejjin. Il-Ministru Carmelo Abela qal illi l-inklużjoni wkoll se tkun sfida illi se nkomplu nirbħu fid-dinja tax-xogħol fis-soċjetà, kif ukoll il-ġlieda kontra l-faqar u r-riskju tal-faqar. L-lum id-diskussjoni fukat ukoll fuq il-COVID-19 ħalli bekk is-sħab soċjali mhux biss ikollhom l-opportunità li jkollhom viżibilità ta' dak li jkun għaddej, imma wkoll li jkollhom l-opportunità jsaqsu fuq il-mistoqsijiet li huma jħossu li huma pertinenti fiċ-ċirkustanzi attwali. L-ewwel programm li se jitresaq għall-konsultazzjoni pubblika u dak li se jkun kofinanzjat mill-Fond Soċjali Ewropew u li permezz tiegħu se jsiru investimenti ta' 204 miljun euro. Il-biċċa l-kbira fir-riżors umman fl-edukazzjoni u t-taħriġ, fis-saħħa u fl-għajnuna lill-vulnerabbli.